Żewġ żgħażagħ Maltin ta' 22 u 30 sena qed jiġu investigati wara li nqabdu fil-fatt jinjettaw likwidu fid-drib tan-nannu tagħhom li attwalment jinsab rikoverat f'waħda mis-swali tal-Isptar Mater Dei. Għalkemm għadu mhux ċar x'kienet l-intenzjoni tagħhom f'dan l-istadju mu qed jiġi esklus xejn, inkluż li jpoġġulu ħajtu f'riskju. Jirriżulta li l-One News li l-anzjan igawdi minn ġid kbir. Waqt li maħniex informati x'tip ta' likwidu kien, sorsi differenti li tkellmu ma' One News semmew numru ta' varjazzjonijiet minn ilma sa' mediċina. Iż-żgħażagħ li kienu ħadu s-siringa magħhom l-isptar aktarx argumentaw waqt l-investigazzjonijiet li njettaw fil-vina tal-qarib tagħhom ilma għaxrawh bilaċ jew mediċina li kien jieħu d-dar biex jitaffulu mid-batijiet. Minkejja dan jirriżulta li l-likwidu ma kellu l-ebda effett fuq is-saħħet l-anzjan. F'risposta għall mistoqsijiet ta' One News dwar jekk kien xi rapportat xi każ ta' attentat fuq il-ħajja ta' xi pazjent fl-Isptar Mater Dei baqgħu mhux imwieġba. Sa dan it-tant jirriżulta li l-anzjan qed ikun massess minn uffiċjali tas-sigurtà, iżda sorsi qrib il-pulizija qalu li dan m'għandux rabta mal-inċident li involvi l-neputijiet tiegħu iżda għaxu kien qed jaġixxi b'mod aggressiv fil-konfront tal-infermieri u l-ħaddiema tal-isptar. Waqt li nifhmu li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin, One News huwa informat li ż-żewġ żgħażagħ xorta se jispiċċaw mħarkin fil-qorti u dan b'akkużi li għamluha ta' ħaddiema tas-servizzi tas-saħħa, xi ħaġa li hija meqjusa bħala rejat minuri skont liġi antika li tirregola l-attività fl-istituzzjonijiet mediċi fil-pajjiż.